Li l-ħaddiema ta' San Vincenz de Paul għandhom mal-anzjani f'din ir-residenza spikkat ukoll f'attività li tellgħu flimkien matul il-ġurnata ta' tlieta. Minflok xogħol ta' amministrazzjoni, il-ħaddiema iddeċidew li jagħtu ġurnata xogħol ta' volontarjat mill-lif tagħhom. One News żar is-sala CJ9 u segwa x-xogħol li kien għaddej. Il-moħħ wara din l-inizjattiva Rudolf Cini għalilna li tmexxija xtaqet li ssir xi ħaġa innovattiva u għalhekk ħarġu b'din l-idea. Din l-idea tolqot żewġ punti prinċipali. L-ewwel qed nagħtu xi ħaġa lura lill-anzjani li naħdmu magħhom is-sena kollha. U t-tieni jkun bħala team building exercise bejnietna l-management biex f'ambjent mhux tas-soltu ta' wara l-iskrivanija ngħidlu jien qegħdin nippruvaw nikkoperaw ma' xulxin biex inlestu dan il-proġett li ftehmna fuqu. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv Josien Kutajjar li ringrazzjat lil ħaddiema kollha. Għan nissab kontenta ħafna l-ewwel net għaliex qed nagħmlu xi ħaġa mhux tas-soltu minn qalbna imma lejn ir-residenti. Ir-residenti tagħna aħna nħobbuhom ħafna u għalkemm ix-xogħol tal-uffiċċju nagħmluh mill-qalb, dan bilkemm mhux qed ngħidlek qed nieħdu pjaċir iżjed nagħmluh għax ħajkun qed iħossuh mill-ewwel immedjatament. Attendiet ukoll għal din l-attività segretarju parlamentari Justin Caruana li ringrazzjat lil ħaddiema kollha ta' dan il-ġest nobli. Lif tagħhom daħlu hawnhekk biex fl-ambjenti fejn jaħdmu jimprovjaw u jagħmlu xogħlijiet tal-ġid tar-residenti tagħna. Ġifieri xi ħaġa lodevoli, xogħol li huwa meħtieġ però qed jagħmlu huma stessu minn qalbhom. Bla dubju spikka l-ispirtu ta' għaqda u xogħol mill-qalb li dawn il-ħaddiema jagħmlu mal-anzjani residenti f'San Vincenz